L-2015 se toffri sfida kruċjali lil pajjiż, dik li jkunu integrati kemm jista' jkun persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Provvidenza fis-Siġġiewi li qed tkun organizzata fl-ewwel jum tas-sena. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jibqa' impenjat biex ikompli jgħin lil-laqdiet bħad-Dar ta' Provvidenza anke b'mod finanzjarju. Dan fil-waqt li rimarka kif pajjiżna il-qasam ta' diżabilità issaħħaħ taħt kull gvern. Il-Prim Ministru kellu kliem ta' tifħir għal 150 volontier li qed jagħtu s-sem tagħhom biex tkun tista' tittella din il-maratona. U għastmat li d-Dar tal-Provvidenza ikollha bżonn mal-10,000 euro kuljum biex tleħħaq mal-ispejjeż. Tkellimna mad-direttur tad-Dar tal-Provvidenza Father Martin Mikallef li spjega kif minn barra l-ispejjeż ta' kuljum jinqalgħu wkoll ħtiġijiet oħra, ħtiġijiet li huma kruċjali biex ir-residenti fid-dar jgħixu ħajja ta' kwalità u dinjituża. Il-proġetti li se nkun qed nagħmlu din is-sena huwa l-indoor pool li se jsir propju fil-post fejn kien qabel meta bniet Villa Papa Giovanni kien hemm indoor pool, kellu jingħalaq illa għaliex kien hemm ħsarat strutturali u anke ħsarat fil-magni u allura se nagħmluh mill-ġdid b'teknoloġija ġdida. Barra minn hekk qed tiġi rranġata wkoll il-bitħa, post li fih isiru ħafna attivitajiet għar-residenti.